Ritratti oriġinali, inviti, gazzetti, posters u ħafna oġġetti oħra relatati mal-jum li fih pajjiżna kiseb l-indipendenza. Din hija l-meravilja li wieħed isib fil-librerija tal-Partit Nazzjonalista kollha memorji li jmarkaw l-istorja ta' pajjiżna. F'din il-librerija wieħed isib minn gazzetti li jmorru lura ħafna snin sa kull tip ta' informazzjoni u dokumenti importanti dwar avvenimenti uniċi li sawru lil pajjiżna. F'kummenti ma' Net News il-librar tal-librerija informa Alexander Jacobsen spjeganna kif iddeċida li jaqgħad esibizzjoni sħiħa b'dokumenti relatati mal-indipendenza kif ukoll ritratti li juru kif il-Partit Nazzjonalista kompla jiċċelebra l-indipendenza matul is-snin. Waqt ir-riċerka tiegħi hawnhekk ġol Librerija Informa l-Arkivji tal-Partit Nazzjonalista iddeċidejt nagħmel esibizzjoni żgħir biex juri l-kollezzjoni li hawnhekk dwar l-indipendenza. Parti mill-eżibizzjoni huwa relatat mal-indipendenza per se, kif ukoll parti li jispjega u juru kif il-Partit Nazzjonalista iċċelebra l-indipendenza matul iż-żmien. Apparti minn hekk Jacobsen qasam magħna l-aktar ħaġa l-interessatu minn dak li sab fil-waqt li jesprima li kien jintilef għal sigħat sħaħ, jitgħallem aktar dwar dak li kien qed jintaqa' miegħu fil-librerija. Bosta affarijiet interessanti, speċjalment dawk relatat mal-indipendenza per se, per eżempju programmi li jfakkar ċelebrazzjonijiet, ritratti, inviti għal affarijiet differenti, però naħseb l-iktar ħaġa favorit tiegħi huwa dak ir-ritratt ta' George Borch Olivier mal-instrumenti kostituzzjonali. Pajjiżna sar indipendenti fl-1964 grazzi għal ħidma mill-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien immexxi minn George Borch Olivier.